Skont ir-rapport tas-saltna ta' dritt tal-2025 Malta għamlet passi l quddiem fis-saltna ta' dritt imma għad hemm xi jsir. Dan qalitu l-Kummissarju Ewropew għad-Demokrazija Henna Virkkunen fil-ftuħ tad-dibattitu dwar is-saltna ta' dritt f'Malta u biex ifakkar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017. The 2025 Rule of Law report includes in-depth analysis of the main developments concerning the rule of law in Malta. Our conclusion is that Malta has taken steps to solve certain issues. However, additional efforts are needed. Hija qalet il-Kummissjoni Ewropea taf li hemm diskussjoni u bidliet leġislattivi li jitrattaw il-qasam tal-ġustizzja, inkluż il-mod kif jinħatar il-primi mħallef li għall-ewwel darba se jinħatar biż-żewġ terzi tal-voti tad-deputati. Qalet il-Kummissjoni tirrakkomanda wkoll aktar effiċjenza fil-qrati u aktar miżuri li jiġġieldu il-korruzzjoni. L-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa qal li waqt li kien hemm titjib għax saru arresti ta' nies brabta mal-assassinju li ddeskriva bħala kriminali ta' livell baxx ma twettqux proposti kruċjali tal-inkjesta dwar il-qtil tal-ġurnalista. Dak kollu li kellu jinbidel biex nelbu il-klima ta' impunità sal-lum għadhom ma twettqux, għadhom ma nbidlux. L-Europarlamentari Laburista Alex Agius Saliba kwota dak li qal il-Prim Imħallef u qal li l-Gvern qed jintroduċi miżuri biex itejjeb il-qasam tal-ġustizzja ikkritika l-mozzjoni li qed tgħid li hemm dewmien fil-każ ta' Caruana Galizia. Dewmien sabiex issir ġustizzja meta għandna 5 akkużati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li kollha ddew ġuri bl-aħħar ġuri intemm ftit tal-ġimgħat ilu. Staqsal il-Parlament Ewropew jekk hux qed jipproponi li l-Prim Ministru Malti jindaħal fil-proċess ġudizzjarju direttament sabiex jitħaffef il-proċess tal-aħħar ġuri. L-MP Laburista Daniel Attard qal li dan id-dibattitu mhux xejn għajr attentat ieħor biex jitħammeġ isem Malta. F'Malta m'għadekx tisbaħ filgħodu avukat u filgħaxija tmur id-dar imħallef wara laqgħa mal-Prim Ministru. F'Malta ma tilħaqx Kummissarju tal-Pulizija wara laqgħa mal-Prim Ministru. F'Malta l-Prim Ministru ma jaħtarx lilu nnifsu President. L-MP Nazzjonalista Peter Agius qal li l-MPs Laburisti għatta parsi jiddefendu isem Malta u akkużhom li pruvaw waqfu id-dibattitu fil-Parlament Ewropew. Għax Daphne qalet il-verità u l-verità tagħha tnigges il-kuxjenza maħmuġa ta' min ma jridx jimplementa l-inkjesta pubblika. Min-naħa tiegħu l-MP Laburista Thomas Bajjada sostna li l-ġurnaliżmu huwa taħt teddida kullum kien f'pajjiżi Ewropej u lilin. Għaliex hekk verament iridu nagħtu ġustizzja lil Daphne, iridu nagħtu ġustizzja lil ġurnalisti kollha u mhux bir-rule of law biss meta jaqbel. Temm jappella għat-tama minflok il-politika partiġjana fil-ġlieda favur il-ġustizzja.